Lejla tajba, mill-ġdid nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u wara it-talba tar-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Jude Xikluna. Illum, it-tnejn tal-ġimgħa mqazza, qegħdin nitolbu għaż-żgħażagħ biex kif qal il-Papa Franċisku l-bieraħ huma jkunu xhieda ta' tama, ta' ġenerożità u ta' solidarjetà li tant għandna bżonn f'dawn iż-żminijiet. Nistidinkom biex flimkien nitolbu matul din il-Quddiesa ma' Monsinjur Arċisqof. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijaj u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indima ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li l-ħalli l-tajjeb, Kristu ħniena. Inti li tidħol għalina mid-imbin qudiem il-missier, mulej ħniena. Eħenna lina alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li tista' kollox, ara kemm nonqsu fost tant tiġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed li l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lil-ġinus. Ma jajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasbal b'ġenġla ma jkissirix, mużbieħ inemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jajjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla l-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda u l-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja il-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek, sejjaħtlek u tajt u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl lil-ġinus. Biex inti tiftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam mid-dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla, inwiġbu stan flimkien, il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi, u d-min għandi nitwerwer flimkien. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu flimkien il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi, imqar jekk gwerra tqum kontrija, jien nibqa' qalbi qawwija flimkien il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej, flimkien il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla, Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathomlu b'xara u d-dar imtliet bir-rieħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jittradih, qal: din il-fwieħa x'ma nbiegħetx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħallil, u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħalliha, din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Bdejna jiem tas-sew eżies li fihom fil-Quddiesa l-Knisja issemmalna il-profezziji ta' Iżajja dwar il-qaddej tal-mulej, il-qaddej li jsofri li jġorr id-batijiet tal-poplu u għalhekk isir ġustizzja għall-ġnus. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. F'dan l-ewwel innu tal-qaddej ta' Alla, il-Messija jiġi ppreżentat bħala Messija ta' ħlewwa kbira, ma jajjaġġ, ma jollix leħnu, qasba mġelġla ma jiksirix, mużbieħ inemnem ma jitfiex. Aħna li ninsabu imġelġlin, li aħna mużbieħ inemnem, nafu li jekk nintelqu fidejn il-mulej la se jiksirna u lanqas se jitfina. Ġie biex jitabba bid-djufija tagħna u jsalvana. Fl-Evanġelju insibu mara li huwa kien għadda mill-mewt għall-ħajja bil-qawwa ta' Ġesu. Marta bdiet isservi. Marija wkoll, oħt Marta, riedet turi il-gratitudni tagħha lejn Ġesu. Ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxottathomlu b'xara. L-Evanġelista San Ġwan jagħtina dettall ħelu u profond. Id-dar imtliet bir-rieħa tfuħ. Niftakru li meta rajna
l-Evanġelju tal-qawmien ta' huwa Lażru mill-mewt bil-qawwa setana ta' Ġesu, aħna konna smajna dwar l-intina tal-mewt, mulej ġajlu 4 ijiem mejjed, diġà beda jinten. Illum id-dar ta' Lażru tintela bir-riħa tfuħ ta' din id-dilka li Ġesu stess isejħilha id-dilka tad-difna tiegħu. Imma din il-fwieħa mhijiex biex tagħti l-intiena tal-mewt, imma hija sinjal tar-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa mqazza, aħna diġà nibdew ninduqu mill-fwieħa tal-qawmien ta' Ġesu. Ġuda l-Iskarjota jaħbi ir-reba tiegħu taħt il-mant tal-imħabba lejn il-fqar. Din il-fwieħa għax ma nbijax 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. U Ġwanni malar jgħaddi l-kumment dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra imma x'kien ħalliel. U billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kien jaqalgħu. Ir-reba li għamiet lil Ġuda tagħmih ukoll quddiem blatt ta' gratitudni. Il-prezz li jagħti għal din il-fwieħa huwa prezz straordinarju għaliex dinar kien il-paga ta' jum. U skont il-kalkolu ta' Ġuda din il-fwieħa prezzjuża kienet tiswa 10 xhur paga. Tant kienet prezzjuża. Ħallija din il-fwieħa kienet refet għal jum id-difna tiegħi. Ġesu ma jistmerx il-gratitudni ta' Marta u Marija u Lażru, ma jistmerx il-gratitudni li ġejja mid-devozzjoni, imma ma jinsix il-fqar. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom. Jekk aħna ninsew il-foqra, jista' jkun li Ġesu jkun għaddej u nitilfu iċ-ċans li niltaqgħu miegħu. Jissemma wkoll Lażru. Lażru isir xut tal-qawwa ta' Ġesu. Il-qassisin il-kbar ftehmu fil-fatt li joqtlu lil Lażru wkoll. Għax minħabba fih ħafna mill-lut dew jemmnu f'Ġesu. Min jiltaqa' magħna jemmen f'Ġesu? Min jiltaqa' magħna jara fina l-opra qawwija tal-grazzja u tal-maħfra li għatina l-mulej. Ejjew illum f'dan l-ewwel jum tal-ġimgħa imqazza nitolbu li nkunu bħal Marija, bħal Marta u bħal Lażru. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u nitolbuh l-ewwel nett tal-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih dehn, erf u saħħa. Nitolbu għall-isfijiet is-saċerdoti, id-djakni, ir-reliġjużi irġiel u nisa fil-Knisja
biex aħna nkunu xhieda tal-maħfra u l-grazzja li juża magħna Ġesu. Nitolbu għal-mexxija tal-ġnus biex il-mulej f'dawn is-sitwazzjoni diffiċli madwar id-dinja kollha jagħtihom għaqal, erf u ġenerożità. Nitolbu għal-morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk li jintlaqtu bil-COVID-19. Nitolbu għal-konsulenti, it-tobba, in-nurses, il-paramedical staff tal-isptarijiet tagħna biex il-mulej jipproteġihom, jagħtihom id-don tas-saħħa u qalb kbira. Nitolbu għal-mejtin kollha b'mod speċjali dawk li mietu fl-dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet mhux biss f'Malta u Għawdex imma madwar id-dinja biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej tnissel fina l-ispirtu ta' dik il-fwieħa Quddiesa li ġejja mill-grazzja tiegħek biex aħna nimxu f'dawn il-jiem Quddiesa warajk u ma niġħduk qatt. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-il-mambit jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jisjed magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li unid mardimi u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju jsejrin nofrulek. Naddafna mulej miżaniti u l-nub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjiba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju Quddies li sejrin nofrulek. Int fil-ħina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għammel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-mewt. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet.
U Alla, inti samil-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Għażiż li waħdu l-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs, rat il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib. Ħal-kalċi miml-imbit reġarat il-ħajr taħli l-ħbibu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi li nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxanru bil-ferħ hawn minn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina, u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu dan is-sagrifiċċju waħdini. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario. Għajna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija nlidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna. Inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem.
natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsinu l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Għal-ħajja ta' dejjem. talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Żur mulej il-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek li qlubna ikkonsagrati bil-misteri Quddiesa u għajna nħarsu fina il-mezzi tas-salvazzjoni li int fil-ħina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej, ir-roddu ħaj lil-Alla. Nadurawk Ġesu nberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer meta Sittna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-Tempju jitkellem mal-orrif. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajt li xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikpunol u f'dan għal-wid ta' dmu. Emel avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Quddiesa Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Quddiesa Alla, Trinità Quddiesa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri tal-Avorju, dar tad-deb, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewkba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddissin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina Quddiesa Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu.
U Alla li ritt li ma tħabira tal-anġlu li beltijak isir bniedem fil-ġuf tal-Veġdi Mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieq. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, San Publiu, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.
naslu fit-tmiem din il-Quddiesa li bdiet bit-talba tar Rużarju, ninformakom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta ħejjiet it-talb ta' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira b'mod diġitali biex nitolbu flimkien bħala familja minn ġodjarna matul din il-ġimgħa tant importanti għalina l-insara. Dan it-talb isibuh online fuq soter.knisja.mt. Fit-tmiem din ix-xandira fuq TVM2, il-Ministeru tas-Saħħa ser iwasslilkom sezzjonijiet ta' eżerċizzji għall-anzjani biex nieħdu ħsieb ukoll saħħitna. Grazzi tal-li kontu magħna, inkunu magħkom filgħodu fid-9:09 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Il-lejla tajba.